Miġdiet merħba għall-edizzjoni ta' din il-ġimma ta' l-program Dotiju. Kena d-ġimma kif tafu fu ħafna f'dak li għandu xaqsa Malta u l-Parlament Ewropew, għax il-program kif tafu fu jifoka ħafna fuq il-Parlament Ewropew, għall-ewel darba ktibna l-istoria xħajkonna l-ewel tliet let, -let parlamentari nisa fil-Parlament Ewropo. U bi pjaċir nil-qamijaj fil-studio il-persuna li kitbet l-istoria xija l-ewel Europarlamentari mara li ġita minn pajizna u li ġita fil-Parlament Ewropo il-senjura Marlin Mitzi. Grazzi li edha fuq datu ju. tijaj, tijaj. Jirek, l-istoria, kif xassejtek il-fat li inti uffiċjalment fl-annali tal l-istoria se teqpam nizla l-ewel mara li ġita fil-Parlament Ewropo. ċertament kiet, sodisfazzjon gbir. Sodisfazzjon gbir, unir ringrazzja li l-dakkolla li urew l fiduċja gbira fija li jel-ġuni fil-Parlament Ewropew. Li tkun l ewwel mara, li tkun tamel xaħġa li you broke record, you broke the bastion. Sodisfazzjon partikolari, I must admit, Iva. U naħseb sodisfazzjon laċi ti kont fil-2009 kważi kont ċerta li ġejt eletta un bad bil-sistema elettoralitana pajt l-art. Ekku, s-sistema elettorali li ma l-eligitnix, mux il-nis, dak soddisfazzjoni juħor. forse forsi nispiegaw, inti kważi darba l-ohra, eh, mela, Edward Čik, Lewis Gregg ġab 26-27 vot Ekku. Edward Cicluna xie 24 vot inti ġibt kważi 20 el-fjak minister izbal. Iju, e, ġibt eh, 18,000. Ones. Onze. Iva. Eh, imma kien hemm pereżempju ġonat tardalto mill-Ewra Parlamentari ġie għalettu kellu 12.000, il-lef u ħdax-il lo il preferenza. Minkejja dan intima ġejġ il-għetta, dak diżappunt kbir kbir, kbir, is-sistema kon naf fini u kont tittoqgħija. Però jiena rixtieq il-li konsiderawa din l-anomalija, għalli xin maġieċa eletta s-sistema, mux miħabba n-nis, ġifiri s-sistema li għanna palissa, miġ għed t-rifletti il-choice demokratiku t-għannis. U naħseb għanna t-ġi Kif ti proponi proponeri t-istatem bidel? Iffem, jina minix xie esperta fuq il-mot elettorali, pero għaw esperti, junix xie madwar mejda biex n-sibu b-mot l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fejn inti għandek ftit kandidati u distretu jihet, minn inti għandek l-estremi, mux pal-elezzjoni ġenerali, fejn għandek ħafna kandidati u 13 il-distret, minn inti il-problemi joħorġu ħafna iktar, they're emphasized, der magnified. U fil-kasta 2009 kienet ek, il inti l-elettorat u l-erba der, għaxina l-erba tlajt 24,000 votes, da'k 24,000 votes kienu mitfunin. Għanta dwarċi kluna, għapparti l-eluf li mitfunin ant uh Lewis Grek li ovvjament jwara li tlajt dak il-voti għadon għattijħor. Però emkienu kienu, għallura il-voti dawk daħu kien nis fi 2019 għalli ġew mitfuna u tela xaħat b-9,000 vot. Minix iġ għat nikritika l-persuna ta' assurtament ta' xtelo b leġittimu. Pero, il-sistema, il-sistema. U ta' li s sistema b-xibu għattin bidel, biex tirrifletti xo għattan Għaxina dak zmin kontina biznis appuntata, pero, għax eh, ma tlajċ, ma riflettiċ il-desire il il ta' eluf -il ta' nis mm -hmm. u sistema demokratika mandiċ kunek. Ma rix nitkelmu fuq il-passat, 24 april zgur li s-patiftakru għax ġej teletta fil-Parlament Ewropo. Tejd li jiva ġej teletta għandi sena biss u sena ftit wis forsi fil-politika u fil-Parlament Ewropo għax jgħas situzjoni kbira. Diffiċli biex jissib saqajk ma l-ewel. Imma xset kunet tamil biex verament issa minna u ftit tarjim uħra ma ta' titla fil-Parlament Ewropo u tibdla uffiċjalment Brussel biex ti ma taħlix ħin u s- saqajk ewwel li tibda taħdem. Jina xiftit homework għamil dġa, Kont namlu b'dovs qalb fim ta' xinti ma tafx xajġi, imma s li stajt imur tajjeb, ġifiri għamilt kontatti dġa ma' n-nis li jem brussels specialment fil-grup ti tal-SND, tas-Socialist and Democrats, n-nis kontatti għajt CV za' għandi ta' minn xie għaj, dak il-homework għamilt għafu homework, issa ovjament, I'm going to activate it Naf bejuħt jħuħx komitati nishtiqn nkun fiħom. U jħat minnum, per u għalikon tal-Economic Affairs and and Monetary Affairs. Li kien jħadur ċikluna fiħ. U l tal-Internal Markets li kien l-UIS Ezzat. Iġifri jinta kum kun f komitati, possibilment? Possibilment nishtiqn kum dawk iż-żoċ komitati li interessawni pala ekonomista, pala persona fil-biznis. Nsibħafna, I can relate to those sort of subjects ġifiri nishtiq li nkun dawk l komitati U għetna jlek, sena ta' di malajr, mux program ta' ħamistin, kelli program ta' ħamistin fi 2009, pero, you know, I intend, I intend going from day one, ma jistax nitlef zmin. Ġifiri, xanaħdem emmekina nitla on the Monday u nibqa għaddeja. Fil-fat meta uffiċalment se titla l-ewel darba Brussel? Jina xaq titla l-ġimma d-dihla, pero l-ġimma d ija Constituency Week, ma hot, sikunna very, very low, low activity. L-MPs minn Brussell li morru dar biex jil-ta' għawan. That's right, dikija, dikija l-ideja. Għallu um, għamur il-ġimma ta' għara. Għandi numru ta' interviews um, set, għandi u koll um, meetings ma', ma fra uh, amministrazzjoni tal-Unjoni tal, tal, tal Ewropea, tal-Parlament Ewropew. Ġifiri, għandi a lot of things uh, going for me. Niltaqa ma ħafna nies u jgħidu li misma rajt, ħajkonna l-Marlin mitzi ħames Europarlamentari oħrajn fil-Parlament Ewropew, ma x-differenza verament jistaw jamlu f-istituzzjoni li għanda 750 -e Europarlamentari. Ix e twiġi għu għamil dawni nis? It's quality, not quantity. I mean, jina, kullħat u veru kollek il-gruppi, pero jina nishti il-li muremmek, kullħol jil-għam effett għal pajizi. Kif għad dġa, jiena tlajt fuq tiket tal-Partit Laburista, pero jiena ma tukunem mek, għandi il-pajis kollu. Il-pajis kollu importanti għalija. Jiena minni ma konċ tanċ tkun nara uċuħ anyway, ma l-lum naf li għandi responsabilta li pajizi kolla. Responsabilta lejn il-ċittadini Ewropew, kollha in the end, membru tal-Parlament Ewropew. Semmejt li inti tlajt fuq t-tikki tal-Partit Laburista u forsi l-mistoqsija għalfejn mażiġ li forsi ti kontesta qabel. E anka lezzjonijiet nazjonali, għax jiex din il-motivazzjoni li t-tati semek fil-politika? Il-politika Ewropeja dijem interessatni. Fl-2004 ma konti konsidrajt? ma konċ. Ma konċ. Kienet kieċi li immaġinajt li għat ma Però Pero 2009 un baġġu stidinni biex biex domt biex nipperswadi ruħi. But then you get into it and get it gets a uh, bit kifta battajt. Isek tiġi addicted għal mm -hmm. politika. Il-politika jammetz kif itta istatajn n nis mm -hmm. Mux bis il-ħolma personali. Mm -hmm. Il-fatt li minnir ti servi, ma kelma veru servi, jinx għamil għal dok il-nis. Nistanami l-effett, Marġi kun nistam arroganti, tajlu diħat għamil-effetti. Le, ma nishtiqna għamil-effetti, nishtiqn servi, nishtiqn xaħti għajlis, ma jint mort senemmek, ġibtinna xaħġa, għamilt tibdila, il-fat għamilt differenza, dak li nishtiqna, għal-bija jina l-biznis ti għawek, I'm very happy, pajizin hobbu għafna, I have a successful business, għum għum differenza għum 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 fil għum fil Efe, mwissa na meċi revoluzzjoni kbira, pero għandi, per esempio, il-ġittiet ta' ċittadin u importanti għalija. ċittadin uman u ċittadin mux uman. U dini s-sena s-sena ta' ċittadinanza? Ez, u kol, appuntu. U l-edukazzjoni, rrti foka fu ċerti aspet tal-edukazzjoni, għandi proġett f-moħi il-li nixti natuħ, u naħseb għam il-differenza l-ħafna nis. Pesta għasini ċiktar. Ma jistax tajdi xinu. ma' marriċ, Ina marċi huwija ta' fajt firħa, mela ħalli muremme kun nara li huwa possibli. Ma importax jek diffiċli, ma importax jek kun challenge, ma importax jek kwa zirta min impossibli, imbasta jidu li pero possibli. Unbata meka, ovjament, najt, namel, ma namel, xin cittadini, għandam kul dritt ikun jafu aħna xaħna namlu. Infatti, permettini, najlek li ħaj li uffiċi Malta, ġifirin, irti kun bil-għannis. Ovvjament, n-nis jifmu li jinti ħat murem kwazit għatterbatin fil-ġima, kif set kun l-iskeda tijek, sens ħafna mill-Euro Parlamentari, tradizjonalment jgħamlu bitnej sal-ħamis Brussel u Strasburg, skont fejn ikunu un-bat il-ġima mal-kostituenza. Inti l-istess skeda set uza? Middera formula li ħadmet, u taj li Malta spiss, Għal-ħiċu għetnajdu biex t-nqata biex t-muremmek u dik trawma inqasalina u kola xina għandi il familja u għek jina kiko kelli l-familja ġimija tġimi għajmot. il familja għedaw, jina familja nħobba, darti għajnħobba ġifiri għam għom t-miss il-fat li ma mux id-dar, jina għom għom għas għall elezzjoni ta' tas-sena diħla. Taf tajjeb li f tas-sena diħla l-poplu malti d-elettorat rit-jieġe għazel l-sitt euro parlamentari. Sena raw il-marlin mitzi fuq il lista tal-partit laburista? Sena tujila ħafna fil-politika. L-intenzjoni l-lum ija Iva. I mean, marġi murem sena u daqsek. Pero xaj jivdi sena ma nafx? L-intenzjoni l-lum ija Iva. Iva jena naugurallek minn qalbi li kont maħna għal-ftit minuti biex anka nintroduċu rruħna matta l-espettatori għax kif taftajab dar program jiffoka fuqek. L-axħar forsi miss soqsija li xtaqtin hija l-nis li forsi huma ma' għadhom xettiċi għax anka temnis inti taftajab il-Partit Laburista kien ħ'a pozizjoni kontra li forsi muxa' jifmu eżat il-proġett Ewropo. ċtejdilom? jiena ki tara, mis-soqsija li u kol fi 2009, inti taħt il-Parti Laburista, il partit Laburista kien kontra l-Unjoni Ewropea, um, u inti kif votajt. Mm. Kienet mis-soqsija n-ferax xil vot huwa privat, pero jiena għatta minn uddim, jiena votajt għall-Unjoni Ewropea, jiena votajt IVA għal-referendum, għax kon nemmen illi aħjar kun parti minn grupp gbir, Malta jazajra, il market hemm u gbir, il-challenges u magbar, u l-opportunitajt u magbar, Jina għatwa konnemmen l-Unjoni Ewropea hija ġenna kif kienu jamluwa politikament, jew infern kif kienu jamluwa politikament. Konna jtisma dini ija il pros and cons fija, kem taraf tiffaċċa challenges sura u kem tiffaċ, kem jirna xxirek, s-sipo opportunitajiet u tużom għal pajizek.